Lahar il-familja ta' Karen Grek ħadet ftit mill-ġustizja li t Wara li l-orti ċahdet l-appell tal-gvern u bekk dikjarat li l-qtil ta' Karen Grek fl-1977 seħ minħabba raġunijiet politiċi. F'Diċembru li għadda, il-Kabinet tal-Ministri id-deċieda li appella mis-sentenza tal-primawla tal-orti ċivili, favur kawza li għamlet il-familja Grek għal-kumpens. Il-primawla tal-qorti ċivili konkludiet li l-til ta' keren seħ minħabba l-kwistjoni mediko-politika u għalek approvat kumpens ta' izjat minn 400.000 euro. Il-gvern appella mux mis-somma tal-kumpens izda għalix maqabilx li raġunijiet tal qtil kienu politiċi. il-flus li tani il-gvern immaterjali. Motiv dejjem -im kien medico-political. Waqt li strajk ta' t-tobba. Fint? Il-gvern marriċa ċetta dik. Il-orti tal-appell lissa konfermat li l-gvern kien zbaljat, meta baqa sal-ħar li ċetta li d-delit ta' kerin kim marbut ma' xol ta' missira. Dan ovvjament ifisser fisser il-sentenza tal-ewel orti il-li kienet iddikjarat il-li dan u għakas fej il-motif jider uh, li huwa uh, wieħed mediku politiku uh, hemmhekk. Il-qtil ta' Kering Grek sar meta missiera kien qed jagħti servizz waqt politiku organizzat mit-tobba għax ma li l gvern Laburista id daħal Servizz Nazzjonali tas-Saħħa b'xejn. Dak iż il-Partit Nazzjonalista kien jappoġġja lit-tobba li strajkjaw. Kering Grek kienet inqatlet bit-trabomba li nbatet l missiera fi żmien il-miliet 33 sena ilu. Iżdissa l-mistoqsija kien l awtur tal-itra bomba li atlet l kering Gregg. Sabiċ verament il-sir ġustizja maċkajk na Kerin. Għad nistenna wara daċnin l-sir ġustizja min qatill l-bintim. Intant il-partij til-laborista għali l-deċizjoni tal-orti tal-appelt poġġi piz gbir fuq il prim ministru Lorenz Gonzi u l kabinet tijaw. Bl-appelt tijaw il-gvern sabbat il-bib fujġdaw kolla li għal-numru ta' snin għadmu sabiex tinġib laqda f'pajizna u għazel il-jim mot partijan.